It-tfal qatt mhuma żgħar wisq sabiex jitħabbu mad-dinja tal-qari. Anka jekk ma jkunux jifilħu jżommu ktieb oħxhom f'idejhom, dan minħabba l-użu ta' riżorsi u kodba apposta li jagħmlu l-qari attrajenti għat-tfal, bħal kodba kbar, il-leħħiet, il-kartini u l-kartelluni. Dawn ir-riżorsi moħluqin għall-età bikrija, meta ngħidu età bikrija ġifieri tfal bejn 4 u 7 snin. Meta mmorru fi klassi tal-iskola ġifieri għandek mill-ewwel sena tal-kinder sa t-tieni sena tal-primarja. Hawnhekk għandi 4 kodba kbar. Meta ngħidu kodba kbar ikunu kbarek li meta inti qed taqrah quddiem klassi tista' taraħ il-klassi kollha tfal kollha, mhux bħal meta għandek tib żgħir u qed taqrah individwali. Il-kodba kbar il-ħsieb li kelli warahom li huma jintużaw ma' tema fil-klassi. L-allima ta' snin bikrin ikollhom tema fuq ix jaħdmu. Ġeneralment dit-tema joħduha mill-interessi ta' tfal. Allura sibt interessi li jogħġbu lit-tfal. Nadkas it-tfal iħobbu ħafna l-annimali. Mela bit-tema tal-annimali ħloqt il-ktieb u mbagħad fih żied nadkas repetizzjoni ta' vokabularju biex huma jkunu jistgħu jitgħallmu vokabularju ġdid. Il-festa hija xi ħaġa kulturali li tfal tinteresshom u hemm fiha il-banda u ħajibdew jitgħallmu dal-vokabularju li jmur mal-festa. Tgħallmina u l-bit fl-iskola hija biex toħloq lezzjoni dwar kif it-tfal ma jaħlux ilma. Dik l-età meta jkunu daqshekk żgħar, it-tfal ħinkollu jaħslu jdejhom, jinsew jitfu l-vit tal-iskola jħalluh miftuħ il-vit. Allura biex toħloq lezzjoni u jsiru ħbieb ma' din il-mina, infatti anke Pupazz l-aġenzija ipproduċiet. U biex isiru ħbieb ma' din il-mina u jiftakru biex ma jaħlux l-ilma. Il-ktib tal-ABC għandu pedagoġija warajh tal-logħob, għax fi snin bikrin titgħallem permezz tal-logħob. U kif tista' tgħallem l-alfabet bil-logħob, għax inti għandek l-aġina tal-kulur u tista' toħloq ħafna affarijiet biha. Allura anke jekk inti trid titgħallem il-forma ta' ittra, tista' tagħmilha b'din l-aġina. Ikollhom l-aġini kuluri differenti, tfal jesperimentaw u jitgħallmu jagħmlu il-forma tal-ittra, jibdew jaqdu xi kliem b'littri differenti. U barra, mbagħad mal-ABC għandek is-sett tal-leħħiet li jinħoloq logħob bih, infatti hu maħluq li l-leħħiet li jistgħu jivvintaw logħob l-allima bih. L-ewwel ma jitgħallmu tfal in-numri bl-Ingliż u aħna riduhom jitgħallmuhom bil-Malti wkoll. U hekk nesponuhom għan-numri bil-Malti li l-allima jekk qed ħadd mal-ħajt, it-tfal awtomatikament ħan nippruvaw ngħidulhom li jgħidulhom bil-Malti. U mbagħad għandi leħħiet fuq il-kuluri wkoll biex it-tfal jitgħallmu l-kuluri bil-Malti, l-istess problema li it-tfal l-ewwel ma jitgħallmu l-kuluri huwa bl-Ingliż, aħna rriduhom jitgħallmuhom biż-żewġ lingwi u l-Malti nippromovu li jitgħallmuhom il-kuluri minn żgħar. U għandi wkoll set leħħiet bl-opposti. Opposti bħal nadkas tqil ħafif wara quddiem. U biex hekk jiġu viżwali għat-tfal li jarawhom. Kien hawn nuqqas ta' riżorsi bil-Malti. Meta inti tara riżorsi li hawn bl-Ingliż, kemm biex tixtri u kemm biex issib fuq l-internet hemm żbilanċ kbir. Allura awtomatikament meta inti ssib prodott lest ħatuża l-lest. Allura jekk inti m'għandekx tal-Malti ħajkun hemm ikbar l-isbilanċ, ħajkun kbir. Jekk inti ikollok riżorsi tal-Malti, awtomatikament ħatużhom u jibda jonqos dan l-isbilanċ. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu.